Ix-xogħlijiet fuq il-Grawnd Pubbliku u l-Open Gym li jinsabu bis-IT-TRAKKA tal-Motorcross f'Qali mexjin ġmielhom biex b'investiment ta' 55,000 euro dan l-ispazju rikreattiv jiġi rinnovat biex jintuża mill-familji. Allura l-Gvern fil-Baġit identifika diversi siti ksew f'Malta kif ukoll f'għawdex sabiex jew nirranġawhom jew nupgradewhom jew inkella nagħmlu faċilitajiet ġodda biex ikollna aktar ħin għan-nies biex ikunu jistgħu jipprattikaw l-isport. F'dan il-proġett, SportMalta bidlet l-art tal-Grawnd, irranġat l-injam tad-dawra u installat ukoll apparat ġdid fl-outdoor gym. Segretarju parlamentari għall-isport Clifton Grima tenna l-impenn tal-Gvern għal dan is-settur. Nemmnu wkoll li l-istess faċilitajiet għandhom ikunu aċċessibbli għal familji Maltin u għawċin kollha mingħajr l-ebda distinzjoni u mingħajr l-ebda ħlas. Iċ-Chairman ta' SportMalta Luciano Busuttil appella responsabilta ta' daw kollha li jużaw dawn il-faċilitajiet. L-appell tiegħi minn naħa tiegħi huwa dejjem biex dan huwa ta' kulħadd dan huwa proġett magħmul minn flus il-poplu biex kull min jużah jieħu ħsiebu jħallih tajjeb kif inhu qalta warah.